Insellmilkom u nistedinkom għad-79 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Qed niċċelebraw il-festa tal-Absi, is-solennità ta' tluħ il-mulej fis-sema, u San Luqa jagħtina żewġ rakkonti, jagħtina l-Vanġelu, anzi l-eluq tal-Vanġelu tiegħu, u jagħtina wkoll fl-ewwel qari il-bidu tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli fejn jirrakkonta l-istess ġrajja. San Luqa jfakkarna li Ġesu dam 40 jum jidher lill-Apostli wara l-qawmin tiegħu minn bejn l-imwiet iħejjilhom qalbhom u moħħhom biex jirċievu l-Ispirtu Santu biex bis-saħħa tiegħu mbagħad imorru fid-dinja kollha ixandru il-bxara it-tajba. Hija l-ġrajja tal-glorifikazzjoni ta' Ġesu dak li aħna nistqarru fil-kredu tela s-sema fuq il-lemin tal-missier u kif ngħidu wkoll u jfakkarna Ġesu fl-ewwel qari għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Ġesu jibqa' magħna, jibqa' mal-Apostli tiegħu, iwedhom l-Ispirtu Santu, dak l-Ispirtu Santu li kellu jkun dik il-qawwa tremenda illi mhux biss twellet il-Knisja imma tagħtihom is-saħħa, l-enerġija, l-entużjażmu biex ixandru il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu bħala l-isbaħ ġrajja, bħala bxara tajba, bħala Vanġelu, bħala dik il-ġrajja li ssejjaħ il-bnedmin għall-indima u għall-grazzja illi permezz tal-magħmudija jirċievu ħajja ġdida. Is-solennità ta' tluħ il-mulej fis-sema tfakkarna li iva Ġesu jiġi glorifikat, li iva Ġesu huwa fil-lemin tal-missier, imma li iva wkoll li Ġesu jibqa' magħna fl-għaqda tal-Knisja u b'mod partikolari fil-preżenza tal-kelma u tal-Ewkaristija. Ġesu jħallilna, anzi, Ġesu jibqa' magħna u li huwa glorifikat fuq il-lemin tal-missier u kontinwament jidħol għalina quddiem l-istess missier. Ejjew nieħdu din l-okkażjoni sabiħa ta' din is-solennità kbira biex aħna wkoll inħejju ruħna biex jekk Alla jrid nhar il-Ħadd fil-festa kbira ta' Pentekoste nirċievu mill-ġdid il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Għax huwa dak l-Ispirtu Santu li anki llum jagħtina l-qawwa li nkunu xhud veri tal-preżenza ta' Ġesu fid-dinja tal-lum. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.